Sena skolastika oħra ġiet fit-tmima u bħal kull sena l-istudenti mill-Istitut tal-Arti u d-Dissin tal-MCAS itella wirja bix-xogħlijiet artistiċi tagħhom. Madwar 300 student u studenta mid-disciplini tal-Arti u d-Dissin qed jieħdu sehem f'din l-attività li ġib l-isem ta' Revolution The Final Show. Il-wirja ta' tixjida ħajja lit-talenti u l-kreattività tal-istudenti tal-MCAS, fejn hemm l-wiri firxa ta' produzzjonijiet minn studenti li qed isegwu korsijiet ta' diploma jew ta' lawrja f'suġġetti bħall-arti, disin tridimensjonali, disin grafiku, fotografija, midja interattiva u midja audiovisiva. L-esebiti inkludu proġetti tridimensjonali mammulin minn materjali differenti, xogħol visiv u ta' disin grafiku professjonali, pitturi u installazzjonijiet artistiċi, fotografija u animazzjonijiet, filmati u esperjenzi ta' ħsejjeż varji. One News żar din l-esebizzjoni fejn id-direttur tal-Istitut Stephen Vella spjega li wara xhur ta' ippjanar l-istudenti ħadmu bisħieħ biex jibdlu il-workshops u klassijiet fi spazji ippersonalizzati għal wirjiet. Xi wħud mill-istudenti tkellmu ma' One News dwar il-proġetti tagħhom f'din il-wirja. Dan il-kors jinvolvi ħafna tipi ta' arti differenti, namlu 3D, namlu xogħol fuq il-computer pal graphic design, namlu naqra minn fine arts. Dan kien proġett li għamilt din is-sena, kien collaboration ma' kumpanija lokali fejn aħna kellna nużaw il-waste material tagħhom u aħna nikkreaw prodott ġdid. Il-logħba taħdem bil-Kinect li huwa motion sensor. U li għamilna ħna l-istudenti kollha l-ewwel bdejna minn storja, minn l-karattri, immodelnihom fil-computer bit-3D, u mbagħad minn hemmhekk imxejna l-programming biex mbagħad in-nies ikunu jistgħu jilagħbu din il-logħba. Din il-wirja ser tibqa' miftuħa għall pubbliku snar l-erba' fil-kampus tal-Istitut f'Tarġa Gebb il-Mosta.